attwali se jiġi minċub lilkom grazzi għal Pixel Art. Come on, the music dies.
Tajba, sinjuri, l-ewwel programm għall-iskeda tar-rebbija. Prost hemmhekk il-kantanta Marija Spiteri li wkoll ftaħna il-programm biha dik il-kanzunetta wkoll sabiħa. Illum kif ukoll rajtu mill-promo li mexxejna wkoll ħafna fuq il-medja soċjali u anke minn dak li diġà semmejna fil-programmi preċedenti, se jkollna magħna għall-intervista one to one il-fundatur u l-mexxej attwali ta' Imperium Europa, Norman Lowell. Għandu 72 sena, huwa kwalifikat bħala bankier, huwa twilet il-Belt Valletta, kif ukoll huwa artist. Insellimlek, Norman. Hello, hello, Kevin. Just, Norman, grazzi ukoll li l-qajt l-istedina tiegħi biex anke tiġi għal din l-intervista miftuħa nistgħu ngħidu fejn se nagħtu wkoll il-privileġġ u l-opportunità il-poplu anke jitkellem live matul il-programm u jsaqsi d-domandi tiegħu. Volentieri jiena ma tantx niġi mistieden, rarissimu, jiġifieri napprezza ħafna Kevin your invitation at tifhem. Tista' saqsini li trid. Norman, inti qatt tkun l-uniku kandidat fisem Imperium Europa li qed toħroġ għall-elezzjoni tal-Parlament Ewropew. Ewropej. Għaliex ħassejt li għandek toħroġ għall-elezzjoni tal-Parlament Ewropew? Ewropej. Mela, jiena ħireġ għall-elezzjoni tal-MEP waħdi. One shot, one bullet, one hit. U ħassejt li n-neċessità li noħroġ għall-MEP għaliex snin ilu jien irrealizzajt li ma' Malta ma' jista' jsir xejn mill-Parlament Malti. Hekk imsejjaħ Parlament fil-fatt skola tan-nuna, ifhimni. Allura naf jiena ċert, konvint, illi biex isir xi ħaġa Malta trid issir minn Brussell, però mhux din Brussell tissa, dis EU. Imma Ewropa li sanbidluha aħna, jien u sħabi li qegħdin jistennewni hemmhekk. Illum Salvini, just recently, u Marine Le Pen qed jitkellmu, would you believe it, Nova Europa. It's our slogan. I mean, I came out with it 20 years ago at least. Illum Salvini wasal għaliha, anki Le Pen. U issa Le Pen kienet a petty nationalist. A petty nationalist. Però qed jindunaw ir-right wing illi that petty nationalism doesn't work. Ma jreġġi xiktar. Nerġgħu nibdew niġġieldu bejnietna. L-għadu moħbi li jikkontrolla li hu jarġa' jġellitna jekk aħna we go back to the nation state, in-nazzjonalizmu. Zahir, għana rridu, e supra nationalism, jena nikkorrispondi ma' ħafna leaders, u specialment issa li ħareġ il-ktib tiegħi, an aristocratic manifesto of Imperium Europa, min irid jista' jsibu faċilment, prime movers mal-Europa kollha qed jirrealizzaw din l-idea stupenda li ħarġet minn Malta illi biha sansalvaw l-Ewropa, l-identità tal-Ewropej illi qed tispiċċa. Jiġifieri intom bħala partit, Norman, intom partit ngħidulu aħna tal-lemin estrem, però llum ukoll ideoloġija tan-neonazzjonaliżmu. Jiġifieri intom taqgħu taħt il-kappa tan-neonazzjonaliżmu? Look, jiena ma naqa' taħt il-kappa ta' ħadd, jiena sa nkun hemmhekk as a torchbearer u ħadd ieħor sa jien m'iniex bħal iż-żewġ partiti l-kbar tilgħin hemm sitt pastizzi tlieta jidħlu ma' l-ipokriti Kristjani u tlieta mal-iskwallidi
u jivvotaw skont ma jgħidu l-om il-leaders tagħhom, Weber u l-oħrajn. We had to create aħna, kenna nikkrejaw ideologija from scratch. Jien m'iniex ma stajt nidħol f'partit, imma mbagħad kienu jinċanawni u trittajt il-party line. Okay. Meta jittilgħu hemmhekk, daw in-nies m'għandhomx say, they have to follow the group line. A higher, but it's the same. Aħna le, aħna, we feel free. Kenna naħdmu biex din l-ideologija ġdida, din l-idea ta' Nova Europa, kifatlek Salvini u da reġaw bdew semmuha issa this week. I was so pleasantly surprised, Ian, as it's the greatest compliment. Okay. Compliment. Xi ħadd jikkupjak, jiena ma ngħidx. Da qed jikkupjani ngħid ara da, ikkonvinċetu. U hekk se nagħmlu hemmhekk. Okay. U sa nsalvaw lill-Ewropa minn dal abbiss li mixja fih. Mela, għaniħdu din it-telefonata, però nitlob id-direttur jekk joġbu biex għalissa telefonati ma neħdux neħdu fit-tieni parti. Però din it-telefonata se noħduha u mbagħad għandna feature ukoll biex inkwadrana ukoll fid-diskussjoni. Hello? Hello. Lejla tajba. Lejla ukoll kellu nsellem il-seħħu mill-ewwel. Iva? Naqbel ħafna ma' Sir Norman l-ewwel dak li qalu il-predictions li qal fil-passat. Fl-2005 fil-frar għal safi għaddejna minnu aħna l-Malti fil-ġiema tiegħi minn l-ebda żlaħlifu. Tista' ma taqbiex miegħu f'kollox, jien ma naqbiex miegħu f'kollox. Però fuq il-kwistjoni tal-immigrazzjoni ma kien hemm ħadd xarb u veritier daqs Norman Lloyd. Issa inutli li nqogħdu nalludu ruħna u noqogħdu ngħidu li ġara barra mhux ħaj jiġri Malta. Għax li ġara barra qed jiġri Malta u jekk mhux ħanibqgħu nagħtu każ, ir-razza Maltija ħadd iddiżintegra. Jiddispjaċini niskellem hekk jiena, jiena m'għandi kontra ħadd, ma noqbot il-ħadd, fejstajt dejjem għajn il-proxmu tiegħi, imma hemm limiti. Jien meta norqod naraq il-bieb, ma nħallix il-bieb miftuħ u ngħid il-kulħadd idħol u għamel li trid. Il-kontroll għandu jidħol, all right, il-pajis irid jiġi disċiplinat, altrimenti jekk mhux ħajkun hawn bniedem li fil-fehma tiegħi hija tqudiem hekk. Li ħajbiddel l-affarijiet mir-roots dal-radiġa ħaj jiddispjaċina. U qegħdin tulejt, diġà qegħdin tulejt. Jiena l-Italja mort kemm il-darba. L-Italja għamlu għażla tajba fil-fehma tiegħi. All right, però irridu nieħdu deċiżjonijiet ibsin. Nsellmilkom u grazzi. Grazzi. Mela, kif għattilkom telefonati għalissa sa nagħlquhom ftit nieħduhom fit-tieni parti. Mela, għandna feature qasir, grazzi wkoll Passol tul Kurt Poli tal-muntaġġ tal-filmat, naraw il-feature u nissoktaw bil-diskursata. Norman Lowell twielet il-Belt Valletta fl-1946. Apparti li huwa kwalifikat bħala bankier, huwa wkoll espert tal-arti marzjali u artist Dionizjan. Norman Lowell huwa wkoll fundatur u l-mexxej ta' Imperium Ewropa. L-Imperium Ewropa twaqqaf minn Norman Lowell fis-sena 2000 u jħaddan prinċipi tal-lemin estrem. F'Marzu li għadda, Imperium Ewropa kien reġistrat uffiċjalment bħala partit politiku u għal daqstant huwa reġistrat mal-Kummissjoni Elettorali skont kapitlu 544 li huwa l-att dwar il-finanzjament ta' partiti politiċi. L-Imperium Ewropa temmen f'politika stretta kontra l-immigrazzjoni. Għalkemm l-Imperium Ewropa favur l-Ewropa hija kontra l-Ewropa kurrenti li tqis bħal-Unjoni Merkantili. L-Imperium Ewropa tqis lil policies kurrenti dwar id-diversità kulturali qed waslu għal erda tal-kulturi u qed fittex li tippromovi Ewropa tar-reġjuni u l-popli permezz tal-formazzjoni ta' grupp ġdid ta' rappreżentanti tal-lemin fi Brussell, Nuova Ewropa.
Mur minn l-ewwel, jemmen l-nies ġew rappreżentati ħażin mis-sitt kandidati Maltin tal-Parlament Ewropew li segwew l-aġenda tal-partit tagħhom stess fi Brussell u li naqsu milli indirizzaw il-frustrazzjoni, l-ħtiġijiet u l-perikli imminenti tal-poplu. Għarraba darba, nur mill-ewwel, se jkun qed jikkontesta għall-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew f'Mejju li ġej. Dan għaliex apparti din is-sena huwa kkontesta għall-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew fis-sena 2004, fis-sena 2009 u fis-sena 2014. Fil-fatt, nur mill-ewwel ikkontesta l-ewwel darba għall-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew fis-sena 2004 u kiseb 1603 voti. Fl-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew tal-2004 huwa kien l-uniku kandidat li kien jikkontesta għall-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew f'isem Imperium Ewropa. Fl-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew tas-sena 2009 huwa kiseb 3559 vot. Fl-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew tal-2009, apparti nur mill-ewwel f'isem Imperium Ewropa, ikkontesta wkoll Ruben Attart li kiseb 78 vot. Għal daqstant, it-total ta' voti miksuba minn Imperium Ewropa fl-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew tas-sena 2009 kien ta' 3637 vot. Min-naħa l-oħra, fl-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew tas-sena 2014, nur mill-ewwel kiseb 6205 voti. Fl-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew tas-sena 2014, it-total ta' voti miksuba minn Imperium Ewropa kien jammontaw għal 6761 vot. Apparti nur mill-ewwel, fl-elezzjoni tal-Parlament Ewropew tas-sena 2014, ikkontestaw ukoll Antoine Gallia u Arlette Baldacchino fis-sem Imperium Ewropa. Antoine Gallia kiseb 104 voti, fil-waqt li Arlette Baldacchino kisbet 452 vot. Fil-programm attwali tal-lum se jkollna intervista ma' Norman Lowell, il-fundatur u l-mexxej attwali ta' Imperium Ewropa. Infakrukom li tistgħu tipparteċipaw live matul il-programm billi ċemplu fuq 27500 jew 27600. Lura fil-programm attwali infakrukom il-ġimgħa d-dieħla se jkollna one-to-one ma' Carmel Cacopardo, il-chairman ta' Alternativa Demokratika. Norman, għandi numru ta' domandi u nixtieqek twieġeb iva jew lebis. Very fair, reportage, very fair. Ok. Mela, bilt bħala Norman inti, bilt ma' l-għażla ta' George Vella bħala president iva jew lebis? Dawn. Numru ta' domandi nixtieqek twieġeb iva jew le. Xina minix. Un giocattolo a squillo, da fasni una legiva u le, Iva, Bilt. Bilt. Taqbel mal-mod kif qed imexxi l-Prim-Ministru ta' Malta, attwalment? Le. Taħseb li l-oppożizzjoni qed tkun soda biżejjed fil-prezent? Ix oppożizzjoni, mela oppożizzjoni Malta. Taqbel il-kaċċa għal gamjem tinfetaħ fir-rebbija? Iva. Taqbel li persuni omosessuali adottaw it-tfal? No way! Taqbel li tfal jitalmu dwar l-omosessualità meta jkunu għadhom żgħar? Le. Taqbel ma l-abort f'każ ta' rape? Taqbel ma l-abort f'każ ta' rape? Of course. Okay. Taqbel ma l-eutanazja? Iva. Taqbel il-President għandu jkun magħżul mill-Parlament? Le. Sorry, I'm so sorry. Taqbel il-President għandu jkun magħżul mill-Parlament? No, Hindenburg fil-Germania mhux il-poplu votalu. Okay. Taqbel ma miżuri pożittivi biex ikun hemm aktar parteċipazzjoni min-nisa fil-Parlament? Le. Taqbel mal-pjena kapitali, Norman? Le. U l-aħħar waħda. Taqbel mal-mod kif kien imexxi l-politiku Ġermaniż u kap tan-Nażi Adolf Hitler? Iva. Ok. Issa Norman, xi ħaġa li ma nistax għandi riservi dwarha ngħidlek hija kif ħafna drabi nitkellmu dwar l-identità Maltija. Ecco. U dwar anke l-kwistjoni li hawn ħafna barranin f'pajjiżna li ġejjin minn kull ġens. Però inti l-aktar li tiffoka huwa fuq dawk ta' karnaġġjon iswed u fuq l-Arab.
però hemm barranin oħra li wkoll qed jaffettwaw l-identità tagħna. Allura da ma jiġix razziżmu fl-opinjoni tiegħek? Good question. Għandna immigrati, Kroati, Serbi, and so on, illi qed joħolqu problemi. Daw għaddejjin għaddew minn trauma, l-gwerra, bombardjawhom l-Amerikani, l-Serbi, Madeleine Albright. Allura daw qed ituna problemi, ġliet il-qawra buġibba. Però qed jitħaltu magħna. Illi hi ġenetikament ħaġa pożittiva għax aħna kellna ħafna inbreeding għax il-Maltin laqas mal-Ingliżi ma kienu jitħaltu għax protestanti il-Knisja insomma. Mela daw qed jitħaltu mal-Maltin, which is very positive. Għaliex? Issa jkollna taħlita ta' Latini li aħna Maslavi, mela aħna sa nimpruvjaw fiżikament, and so on and so forth. Determinazzjoni, grinta, and so on. Però meta għandek Afrikani jew Musulmani, nibdew bil-Musulmani l-ewwel. Inħallu l-favoriti tiegħi għall-aħħar. Il-Musulmani tara xed jamlu fl-Europa. In the space of a few days, 300 churches have been vandalized. 300 in France. Barti, imprezzabli, kisruhom, ħġieġ, stained glass, this, that, ħmieġ, malħaqqa, xej, x'animu. Wara li aċċettatu Franza, mela kulturalment daw huma differenti ħafna. U aggressivi, u arroganti. Ma tistax tiħol sandwich fit-triq ħdejhom għax Muhammad ma jriġ. Is-sandwiches tal-ħanżir għaw xin. Però m'għandikx persuni bojot li hum aggressivi wkoll Norman. Oh, come on, please. Ija, ġifieri. Ġifieri inti tista' tissemmi li każ jew ngħidha bojot li kissru knejjes naf l-mod. Hemm aggressività. Ikun hemm kriminalità mod għamil bojot ukoll. Hemm il-bojot ukoll għax m'hemmx eugenics program. Għanna n-nannu għatel il-manaf xit tifel tijaw għatel il-manaf xut tifel ta' tifel sa' jġonja l-missiru. Għax ma' u xiugenics program. Can't you see it's genetic? Għaj, min, trid kunami biex ma' tindunax. Mela, l-aggressività tal-Musulmani hija ħafna iktar accentuata milli the norm. Infatti, il-ħabsijiet għedar akkordin mim li jabihom. Statistikament. Issa. Imma jekk nitħaltu ma' Serbi u da, in one or two generations, it will be all right. Għaliex, genetikament, they are assimilable. One of the four cousin peoples, l-Anglosassoni, i Teutonici, l-Slavi u l-Latini aħna. Mela wi aħna l-Maltin nitħaltu ma' daw l-erba, it-tfal tagħna sa jkunu l-isbaħ tfal. Għaliex ħriġna mir-roqa mill-fliskatur tagħna kif inna dejjien in breeding for hundreds of years. Issa niġu ma' Suwed, qed tutta un'altra cosa. Għaliex? Għax is-Suwed huma inassimilable. Meta l-Amerika ħadu l-Suez slave trade and all that li ma kienux Amerikani kien tribù illi kellhom is-slave trade f'idejhom, m'hemmx għalfejn semmuhom għax inkella namlu programm ieħor fuq Auschwitz. Daw meta ħaduhom l-Amerika bdew jibbridjawhom ma nisa bojot. Biex jagħmlu boxers tajbin, ikun iktar intelligenti, iktar da, faster, and so on and so forth. Cassius Clay, and all, they're all mixed breeds. Konkludi jagħmlu reklami, għax intert. Mixed breed.
Pero daw, tarfu li baqaj suet, għalla volja minn li slave trade, mitteju 50 sen ilu. Dejjem iż-żewġu bojot, dejjem ġenerazzjoni wara ġenerazzjoni, xorta għalla volja l-karnaġġjon, l-Amerika hemm suet, illi l-karnaġġjon tagħhom iktar bajda minn Maltin. But they are classified anthropologically as negroids. Imniħirom, idejhom twal, Emel aħna l-Maltin ma nistgħux nitħaltu ma' daw għax tradiment, sorry, marriċ ngħidha, dnub sa' grileċ kontra n-natura dak, għax in-natura ma tridiex it-taħlit bejn l-abjad u l-iswed, okay. Because they are poles apart. Mela, għaniqfu għallu l-break ta' pariri kummerċjali u reklami, nerġgħu nkomplu bit-telefonati, Romana. Proġett pilota li joffri servizz ta' trasport b'xejn lill-anzjani fil-lokalitajiet ta' Żurrieq, Gżira u Mosta. Għal aktar informazzjoni u biex tibbukja, ċempel fuq 2169-5544. Leli Tire Service li nsabu fi Triq Santo Dominga f'Ħażżabbar ibijaw rimijiet, batteries, ġakkijiet u covers għall-karozzi. Barra minn hekk ibijaw ukoll diversi tires ġodda fosthom tal-Michelin, Pirelli u Continental. Jagħmlu wkoll 3D wheel alignment, punctures, wheel balancing u tiswijiet fuq tires tal-muturi. Beħ, xiri, jew kiri ta' proprjetà? Sensara Malta, sensara tradizzjonali tal-1%. Sensara Malta. Nsabaw hekk għandx knas e-vehicles fejn hawnhekk issibu vetturi li jaħdmu bl-elettriku. Ejna raw ftit x'hemm ġewwa. Hello, welcome to Knas. Here we have different models of different vehicles, such as scooters and trikes. We have many, many different colors and many different models, as you see, the Street Runner and the Liberty. There's something very, very special about these two scooters, the blue and the black. They are currently on a 50% discount. It was 1,650 and now it's 850. Kaisire Conditioners, Minant Tronics Electronics. Tronics, Imdina Road, Ormi. The newly refurbished Step-In Plus, situated in Blue Grotto with Zuri, offers an abundant choice of wines and good quality food, including pizza, pasta, grills, fresh fish and seafood. Step-In Plus now opens all day, from Tuesday to Sunday from 10 a.m. till 10 p.m. Recently, Step-In Plus have introduced the penthouse, which is a VIP area used for private functions, parties and other special occasions. Step-In Plus, your number one choice for splendid views and delicious food. Gianni Casual Line ta' City Gate Valletta. Bistil ta' kollezzjoni puliti, smart casual huwa ċanni sawa l-irġil minn djar ta' moda taljana. Issa wkoll kollezzjoni vasta ta' żraben u basktijiet moderni. Għal-lealtà lejn il-klijenti u pariri ġenwini, morru għand Gianni Casual Line ta' City Gate Valletta. Ħafna huma dawk li jgħidu li l-water heater installat fil-kamra tal-banju huwa ikra. Bħal dan, jew inkella bħal dan, għalik għandi s-soluzzjoni. Jekk m'għandekx fejn tinstalla l-water heater fuq barra jew fejn ma jidhirx, u m'għandek l-ebda soluzzjoni ħlief li tinstallah fil-kamra tal-banju, allura għażla waħda baqalek il-water heater Vertigo tad-Ditta Atlantic. Li apparti għandu stil u eleganti, għandu funzjoni vantaġjuża. It-tank ta' ġewwa huwa maqsum fi tnejn, biex li l-makisaħ ma jitħallaċ mill-ewwel ma dak sħun. Kif ukoll għandu żewġ dry heating elements, il-water heater Vertigo huwa smart biex jipprovdi l-misħun fil-ħinijiet l-aktar li jintuża mill-membri tal-familja. Atlantic Vertigo,
stylish and energy saving. Għal-aktar informazzjoni ċemplu issa fuq 27-200-600 27-522-522. Without the use of glasses is a reality. Fast, painless, and precise. Introducing the latest Smile Eye Laser technology. Call St. James Hospital Eye Clinic or visit our website. L-offerta illi hija fenomenali minant il-Carpus Bathrooms Limited għada fis-seħħ bibtijaj. Għal 495 euro intħaj kollok kamra tal-banju kompluta. Ovvjament inkludi il-shower jew inkella il-banju, 25 metru madum, għandek ukoll il-mixers, għandek il-toilet u ġbera s-intendi u anki ukoll għandek is-sink. Lesta biex titwaħħal. Delivery b'xejn ukoll. ċin tistenna, ċempel issal din l-offerta unika f'pajjiżna, Carpus Bathrooms Limited, ta' Naxxa Road Birkir Kara. L-offerta ta' l-495 euro għada d-dejja. Intervista 1-to-1 ma' chairperson tal-Alternattiva Demokratika Carmel Cacopardo. Il-ġimgħa 12 ta' April fis-6 ta' flaxxija f'xandira diretta matul il-programm attwali fis-6 ta' flaxxija fuq l-istazzjon F-Living. It-telespettaturi se jkollhom l-opportunità jikkomunikaw magħna live waqt il-programm billi ċemplu fuq 27-500-500 jew 27-600-600. L-ura fatwali, grazzi u koll li dimmana, nfakrukom l-lum intervista 1-to-1 ma Norman Lowell. Issantkom l-opportunità u koll li ċemplu live matul il-program fuq 27-500-500-27-600-600. Nitolbukom biex tkunu telegrafiċi kemm jista' jkun meta tgħaddu l-kummenti tagħkom. Norman, bħala partit l-Imperium Ewropa jemmen li persuni disabilità severa jew mentalment divettużi jew jiġu abortiti jew jinqatlu b'mod ħanin sija wara li twildu. Ekko. Intom tinkoraġġixxu twelid u trobbija ta' super babies li ta' 12-il sena dawn isiru professuri. Ma tħoss li hawnhekk qed tmur kontra d-drittijiet umani? Speċi inti min int bħala persuna li persuna b'disabilità ma tiħx ċans li jgħix. Mhux persuna bħal l-oħrajn dan x'għandu nqas minnu minnek. Look. L-Ewropa, il-pajjiżi bojot, l-Amerika, qed noqtlu millions aborting millions of healthy babies. Healthy. Jista' jkunu jkollok ma dawn l-abortiti miljuni fis-sena jista' jkollok ġeni Isaac Newton o whatever. U qed noqtluhom m'aħniex intuhom iċ-ċans. Dak li jridu il-partiti il-kbar mal u dak li trid li hu. Trida l-abort li hu għar-raġunijiet għax min irrid jiqridna li qed jikkontrolla li hu irrid fewer babies, European babies. Mela aħna qed noqtlu miljuni ta' aħna Imperium Ewropa, m'aħniex ngħidu noqtlu l-miljuni kif iridu li hu, aħna qed ngħidu illi dawk that are horribly defective, mentally u dak, jew termination of pregnancy, kif għattint, termination, jew benign mercy killing. This is called eugenics. Il-eugenics ma bdewx il-Germania, bdietom Margaret Sanger, Amerikana, illi kella titlaq lej l-Ingilterra,
tanta jiruwa u rridu jħarquha il-protestanti, insomma, l-evangelisti u l-imbarazz. Kella taħrab l-Ingilterra. And now, today, she is hero. She started eugenics, u se Galton, li huwa the first cousin of Charles Darwin. Fl-Ingilterra fit 1920s u 30s, l-aħjar nis Ingliżi were all in the Eugenic Society. Neville Chamberlain, Winston Churchill, dak il-kriminal, imma dak suġġett ieħor, Winston Churchill, Lord Beaverbrook, Bernard Shaw, a socialist bħal dak. They were all in the eugenics. Għaliex? Għax rridu the uplifting of the quality of the people. Okay. Dik id-differenza bejn magħna l-poplu jafej qiegħed illi very few people sa jiġu bil-Jutinezja u da. L-Amerika, l-Amerika. L-Amerika sterilizzat 60,000 defective people. L-Amerika, the land of democracy u da. Sweden, 13,000 fin 1929. Et il-Kanada l-istess eluf. Why? Because these countries wanted to better their people. Mux iżommu għome, xaġa sabiħa t-tmur villaċ u mimli village idiots. Xaġa sabiħa? Għaw xaħa t-ridom l-handikappati, ħat ma jridom. Pero għandek persuni li huma handikappati li huma intelligenti u kwe. Nor. That is the argument. That is the argument. But x'sa nagħmlu daw il-ftit illi kif qed tgħid int, jew dawk il-miljuni li qed noqtlu ir-Russja saffez Stalingrad every year sakemm tela Putin. Okay. Ir-Russja tilfet 1.6 million ġo Stalingrad f'dik il-ġlieda mal-Ġermaniżi. Ir-Russja mill-gwerra law ftit da qed titlef Stalingrad hemm battela Putin and we can't go on like this u ta' inċentivi biex kollhom iktar tfal. Mela jidher li għandna wkoll żewġ telefonati. Hello. Insemmilkom. Lila tajba. Unsellem in-Norman l-ewwel. Grazzi. Ma ngħidlek, jiena dak ir-raġel kont nisimgħuh 15-il sena ilu jien. Li qal kollu minnu kien hemm ċertu diskors illum forsi ma jaqbilx miegħu għax kien daqsxejn ieħed, però ma nistgħux nibqgħu sejrin hekk dal-pajjiż aħna ta. Għax ma jistax ikun din popolazzjoni kollha jekk aħna il-pajjiż ta' nerv jes 400,000 illum ġak waqt qegħdin fuq il-500,000 għax ma nafse jiġrien u il-familji qed jiżdiedu familji jitħaltu illum hemm ġenerazzjoni kbira x'inha ma noqgħodx insemmi kuluri però dal-pajjiż xi darba jrid jieqaf minn dawn l-affarijiet issa minn ukoll għandu mhux se jgħidek però ma jfissirx jiena nimpatizza ma' partit u ngħid li qegħdin tajjeb dawn l-affarijiet. Okej. Irridu naraw x'se nagħmlu. Għax it-tfal tat-tfal tagħna ma nafx fejn se jsibu ruhom jien. Insellmilkom. Grazzi, grazzi. Grazzi hemm kunu telegrafiċi għand daħlu aktar nies, għax hemm ħafna nies fuq qed jgħidu li hemm ħafna nies fuq it-telefon. Mela, għandna telefonat oħra? Hello. Hello Ina, please. Iva. Insemmilkom u nsellem il-Lowin, please. Iva. Jiena li nixtieq ngħidlu lill-Lowin. Aw, min jaħseb li hu li hu ġi f'din id-dinja u ġi ta' karnaġġjon abjad. X'differenza hemm bejn ġilda bajda u ġilda skura. Aħna l-ġilda li hemm tifridna, għax jekk naqtaw idejna it-tnej, it-tnej id-demm maħmar ikollna, minn ġewwa it-tnej l-istess magni aħna għandna, kull ma għandna differenza, hija l-kulur tal-ġilda, dak kollha ħolqien tagħha. U t-tini ħagġa li nishtiq ngħidlu hu, mela lili personali għax għalhekk qed nitkellem mis-som remewni lili għax jien persuna b'diżabilità u nieqsam id-dawl. Allura x'nagħmel jien? L-addinja offriet li jiena niġi persuna nieqsam id-dawl. Nirringrazzja l-mulej kulħin u kull mument għamilt it-tfal miż-żewġin għandu għandhom ħames titfal nanna ta' ħamsa. Allora l kull minnu b'diżabilità naqbdu u nitfoku narmuh x'imkien. U kemm jaħseb li hu m'għandux diżabilità għax fid-dinja
min għandu min jeder, o min mandux min għandu disabilita o ma tkunx tider. Ok. Ok, grazie. Grazie. Mela, ma nafxek għanni xaktar telefonati? Vakrukom 27-500-500-27-600-600. Nihdu aktar telefonati? Hello? Hello? Nsalmu lek. Għet nisimawk, senjur. Għet nisimawk. Hello, good afternoon. Biex nkellem Mr. Lowell. Għet jisimak. Għet jisimak. Norman, Tonio. Għanajlek, Norman, saqsik mistoqsija fuq Hitler, jekk inti tapprovax lil Hitler. U l-iżball tafna Maltin huwa. Illi l-Hitler, n-nis Maltin jaħsbu fil-maġġoranza tagħhom kbira. Jaħsbu li kien xi raġel ħażin, ivvinta gwerra kbira, qatel ħafna lut, eċetera, eċetera. Issa mhux nidħol fil-mezz biex jagħmel ħażin u x'mamilx. Però ħafna mill-Maltin ma jifhmux illi Hitler għamel ħafna mirakli ekonomiċi u ħafna affarijiet tajbin bħalma anke għamel Benito Mussolini ġol Italja. Eżatt. Li fl-20 jew 25 sena li għamel hemmhekk at the head of Italy u lieħor tal-Ġermanja xi ftit inqas. Tawna daw il-ġiex pajjiżi ġabuh minn far għall-aqwa ġiex pajjiżi li kienu fl-Ewropa. Però importanti li tispjegawha din għax ħafna nies jgħidu li dak iħobb il-Hitler, sa dak iħobb il-Mussolini. Aħna żrabi din idea li l-faxxiżmu kien xi dnub xi sagrileġġ konka in-Nażiżmu qed teqret ir-realtà tal-Ewropa u din hija li jridu l-liberali. Issa meta ngħid il-liberali jiġifieri bħal dawk is-sitt membri li dejjem mbagħad nagħmlew Malta jew ħamsa qabel. Li dejjem irrappreżentaw il-liberalizmu, wieħed l-estrem ta' parsi liberalizmu ġej mis-soċjalizmu. U l-ħor ta' parsi ġej min-nazzjonizmu li llum sfortunatament spiċċa l-Partit Nazzjonista. Fidejk no. Ok, grazzi. Mela, telefona toħra tal-aħħar. Please, san il-soċjal. San Patrick. Hello? Mela, baxx il-volum ta' televizjoni jgħoġbog. Għan nisimgħu sew. Mela, Iva mel-puntijak? Qed nisimgħuk, senjur. Semmulek. Iva? Hello? Tuħna ċans. Fakrukom titlu fil-paġna tagħna tal-Facebook Atwali, Twitter, Atwali on F-Living. Mela, hello? Mela, jidher m'għadux magħna. Mela, Norman, kien hemm diversi telefonati fidejk. L-ewwel wieħed x'kien? Kien hemm il-persuna li semmit rigward diżabilità. No, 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 that was the second one. Okay. The first one x'kien? Mela, I am more all the second one. Għax, the first one anka jena nsejta. All right, the second one, dik is-sinjura, għalet, dax jaħseb li ju, da, law, nismu xiena, xientisti, universitajiet, and so on, li jaqblu miħaj, u għet jipromuovu dak li għattien l-lum, ġveri, it's not, I'm not alone. Anzi, pero jie għalet xaħġa, għax miex informata miskina, għalet, jek ta' idejk joħroġ id-demm maħmar ta' kulħadd, sija ta' negri u sija. Which is ridiculous, għaliex il-Pulizija Amerikana Angliża min qatra demm in a murder scene forensika jgħidulek eżattament ir-razza. Ir-razza. Tal-qattil jekkux half Indian, half white, Negro with white. Anke l-percentage. Ma li x-razz daqsik importanti għalik, Norman? Xieġo, because... Ta' mux bniedem bħalek? No, please. Mux bniedin, ġifiri? Mux bniedem bħalek dam? Xini dil-ixju bil-razzek? Persuna intelligenti għalbu tajba? Għana għidlek għalix. Xini l-ixju? Għax il-razza tana li 4% of the population, the white race, ta' id-dinja kollox... għamlu xi space shuttle l-Afrikani għajdil għal dis-sinjura li għallet li għahna bħalo. Daw laqqas buttuna ma kellhom kapaċi, a button hole. Mur l-Afrika għajdil, she's blind, she said, isn't it? Well, well, she can't see the reality, that's why. Daw, they are at a very primitive level. Leverage IQ ta' Negro id-rejs hija 82-85. Aħna 100. Kif nistgħu nitħaltu magħhom għajdilha? Għax inkella taqa' l-IQ tagħna. U nġib u niġu bħalhom.
ara fejn marru, ara South Africa, it was a world power, South Africa, the fort. Ara l-lum, kisruwa. Norman, biex ankan fakrek ftit, il-persuna li ċemplet semmitu kol fuq il-disabilta, l-ewwel telefonata semma fuq il-popolazzjoni Maltija. Dik. Li we are overpopulated. Ekko, she raised a good point. Mela, il-fatt, Norman, inti tgħid li Malta kienet destinata biex jgħixu fuqha ma kienx il-massimu kien ta' 200,000 ruħ. Ankien. Ġifieri? Ankien. L-lum hemm kważi 500,000. Ġifieri, tinkwetant il-ħaġa inti wkoll? Tinkwetani għax biex ġej saw it-traffic li kien hemm kulħadd fuq xulxin dom tiegħu ġej. Qed tifhem ġifieri tinkwetani. Il-popolazzjoni qed taffettwa traffik il-Malti biex imur għax-xogħol u biex jiġi mix-xogħol. Għandu kalvarju, għaliex, għax urtu many. The island was not destined for such a population. Issa, dak is-sinjur semma punt validissimo. Il-popolazzjoni ta' Malta qed tistiet. Però aħna l-iktar pajjiż Ewropew b'inqas tfal statistikament. We're not breeding. Not only we're not breeding, tal-li l-iktar nisa intelligenti li għanna f'Malta mhux qed ikollhom tfal. Iż-żeża ta' Abu Baqra qed ikollha erba' tfal, illitterata, ignoranta qatt ma kitbet ktieb. Qed tifhem. Imma t-fajliet tagħna with a high IQ, they're not interested in children. Mela headmistress, jien headmistress l-ewwel il-ġob, jien avukatessa. Mela daw in-nisa tagħna qed jitilfu l-iktar ħaġa prezzjuża, oneruża, nobbli, which is breeding the next generation, qed jitilfu hija ħasra. Ara xi traċedja, eh? And these are the best women we have. U naf ħafna minnhom, and I've met women with a high IQ, intelligentissimi on the ball. Bl-atwal. Mela, kif qed tiżdied il-popolazzjoni ta' Malta? Kif qed tiżdied? Bid-dajjes li daħlu Malta. Mijiet, mija deħlin, mhux fil-fors tiżdied il-popolazzjoni ta' Malta. That's the problem. Ara kieku l-Maltin femuna l-enna, u forse ma spiegaj xroħi tajjeb. 10 years ago, kieku bid-dinnija l-Europa aħna. U ten years ago, it's all right, you can tell me after I conclude. 10 years ago, għat il-Malti, wara an MEP election, li ma tlajt, ġibċi 3,000, 7,000 vota, I don't know. Għat tlifna ċans li nibdew di rivoluzzjoni biex insalvaw l-Ewropej u ċiviltà tagħna. U għat issa sa tibda di rivoluzzjoni ġo Franza. Gwarda kazo, Norman Lowell has been proved right again. U għatta di li sa tibda rivoluzzjoni ġo Franza, 10 years ago, we're ahead of everybody else aħna. Ok. Et tifem, kien nimxi domanda. Għanuħ dom aktar tert. Mela, għanħtu telefonati u morru reklami. Mela, għanħtu telefonati, mela, zoċ telefonati u morru reklami. Hello? Hello. Lejla tajba. Lejla tajba, u nsellem Mr. Norman Lowell. Nishtiq ngħid, li l-problema hija li n-nies ma jifhmux in-Norman Lowell. U b'waqt iż-żmien itina parir u jibdew jifhmu n-nies. Jiġifieri li qalu u li kien qed jgħid matul iż-żmien kollox għaddejna minnu. U qed naraw qed immissuh bidejna. Sewwa, in-nies ma nafx kif taqbad iridu iħossuhom. Exactly. U jista' jinsawhom l-affarijiet biex jgħidu li qed jgħid għandu raġun. Sewwa? Dak li rid, dak li nixtieq ngħid. Grazzi, mela. Nawgura s-sur l-ewwel għall-lezzjoni tal-. Thank you. Grazzi, mela. L-aħħar telefonata? Hello. Hello. Nsalmulek. Hi Kevin, Malcolm. Salmulek, Malcolm. Hi, ħanejrek, jena kont wieħed minn dawk in-nies wad il-update n segwi Norman Lowell fil-bidu li beda jitkellem, iż-żmien taħraġu, xi jgħidu n-nies.
irrelevanti jinti temmen bniedem jew le. Minn dak li jgħid u li jixtri għandna politiċi ilhom erba' inna da snin kollha fl-Unjoni Ewropea l-unika viżjoni li għandhom il-burden sharing. Falliment totali. L-Ewropa tidher li issa qed tinbidel għax ħafna nies qed jelbu fodi li lejn l-emin u nies m'għadhomx jistħu u jiddejqu jgħidu l-soluzzjoni huwa l-emin dan l-Ewropa kisruha. 50 sena. Vuol diri, mill l-Ewropa kienet pratikament tmexxi d-dinja kollha, illum laqgħet għadha tmexxi l-pajjiżi Ewropej stess. Issa, fuq ħafna jitkellmu fuq rasses u l-affarijiet. Illum anke l-mediċina ħarsu lejn il-mediċina. Kollox miexi lejn il-ġenetika. Ma jfissirx inti xi ħadd qed jgħid li mmorru noqtlu il-ħadd ieħor, imma għandek tippreserva dak li huwa tiegħek. U naħseb ħafna nies jiena dak li jridu. Jiena għalfejn ġo pajjiżi llum il-pajjiż l-ewwel semmejna nofs miljun. Aw ħafna iktar minn nofs miljun riq ruħ. U mbagħad ta' parti mmorru noqgħodu nisraw erba' siġar biex ta' parti aħna favur l-ambjent. Minu vera favur l-ambjent ma jistax jibqa' favur l-immigrazzjoni anke issa at this point legali. Għax ma jistax ikun dal-pajjiż biċċa gżira tiflaħ daw in-nies kollha apparti in-nies hemm kulturi li huma simili ta' xulxin li faċli iktar integra. Hemm għaw kulturi għadhom 400-500 sena lura minna. Konkludi. Inti rridu nagħmlu inċentiv aħna biex in-nies tagħna kif għamel Putin fir-Russja, ikollna tfal tagħna. Ma nimportaw in-nies. Jisnet nimportaw l-isterjus minn barra, jew il-karozzi. Daf affarijiet tal-imġien daw qed jagħmlu u jien jiddispjaċin li il-Prim Ministru preżenti kien tela bil-wieda ta' pushback u fi xi nħal poter fidu qelb kollox issa qal il-ħolma li għandu li jħalli l-Malta kosmopolitana. L-oppożizzjoni ma teżistix, vodri daħ jibqa' jiggverna żgur, u il-pajjiż huwa mitluf in-nies qed jieħdu pjaċin. Għax bħalissa u x-xogħol, hawn nies jien nitħassarhom imorru jxejru l-bnadar u jaħdmu bil-forju Russja. Laqgħas forju euro minn tħaqqek għax hekk kien stupidu daqshekk li tifraħ li mal-forju euro vera miskin. Konkludi Melki. Miskin ħaqek. Wadri jien naħseb in-nies din darba hemm bżonn li jifutaw il-norm l-ewwel biex nagħtu risposta lill-partiti politiċi tnejluhom għall-kbar. U bekk biss jistgħu weġġgħu daw il-bqija m'hemmx lingwa oħra li jiftieħu. Ħalif il-vot. Ok, thank you. Mela l-aħħar telefonata morru reklami. M'hemmx telefonati. Mela, għaniqfu l-aħħar break ta' parir kummerċjali. Wara nagħlqu l mhux l-aħħar break, skuża qabel tal-aħħar. Telefonati nieqfu hawnhekk u mbagħad inkomplu bil-intervista ma' Norman l-ewwel. Bqgħu magħna. Chandeliers, floor lamps, commercial LED lights, LED spotlights and reading lights, office and outdoor lights, pendants, table lamps, wall lights and wallpaper, all from Spot On, Palm Street Paola, 21668880. Ant MyLink li jinsab fit-triqabata rigord ġewwa ta' ġbix, issibu dak kollu li għandkom bżonn għall-uffiċċju u d-dar tagħkom. Fost oħrajn issibu laptops, sistemi tal-computers, printers, tablets, aċċessorji tal-computers, linka u toners. Nagħmlu wkoll kwalunkwe tip ta' tiswija fuq apparat elettroniku u kwalunkwe xogħol ieħor relatat bħal Wi-Fi u network. Niġu fuq il-post għall-kumdità tagħkom. Muscat Hairdressing. Supplement tal-pjun li jinsab ġewwa l-klin, wieħed jista' jieħu korsijiet professjonali fil-hairdressing, barbering, makeup, nails, braids u upstyles. Iva, bi-prezzijiet baxxi wieħed jista' jieħu l-professjoni li dejjem xtaq bi-prezzijiet speċjali. Mela applikaw u ma jiddispjaċikomx żgur.
Taċċanti bar-end restaurant jispeċjalizzaw fil-fniek, laħam taż-żiemel, summien u sperrips, fostik eliħor. Taċċanti bar-end restaurant qed jilqgħu bookings għal staff parties, hens u bachelor's parties u avvenimenti oħra. Għal booking tistgħu ċemplu fuq 21 57 94 96. Għal daqstant biex tikol tajjeb f'atmosfera rilassanti, għażel Taċċanti bar-end restaurant. Maġi Arredamenti li jinsabu qasam industriali ħalluqa qed jimpurtaw kċejjen ta' barra ta' kwalità u bi prezzijiet konvenjenti. Bil-vantaġġ wieħed li għandek backup ta' manifattur il għaliex Maġi ilhom għal dawn l-aħħar 30 sena jimmanifatturaw il-kċejjen lokalment. Għalhekk jekk ikun hemm bżonn l-assistenza sessiba mill-ewwel. S'intendi il-produzzjoni għal kċejjen manifatturati Malta għada għaddejja u dan is-servizz għadu hemm għal min jagħmel richiesta għalih. Kmamar tas-sodda fuq kull stil, ma jonqsux ukoll il-wall units b'disinji varjati. L-esperjenza tispikka. Tatara Bathrooms jixtiequ jistidnuk biex tara il-kollezzjoni l-ġdida ta' kmamar tal-banju, kollox tal-ogħla livell u kwalità. Huma xi huma il-gosti tiegħek għand Tatara Bathrooms, żgur anzi fiċ-ċert illi se ssibu dak illi tixtiequ. Kmamar tal-banju fuq stil klassiku, rustiku, modern u kontemporanju. B'madum li jikkumplimenta il-gosti tiegħek. Apparti minn dan, Tatara Bathrooms jispeċjalizzaw fuq madum tal-art, kemm għal ġewwa kif ukoll għal ptieħi, front u back gardens u għal ħdejn il-pool. Għażla varjata ta' aċċessorji li jikkumplimentaw il-kmamar tal-banju bħal mirja, mixers ta' ditti rinomati u ta' kwalità, shower cubicles, vanity units, spas u ħafna iżjed. Tatara Bathrooms jagħtuk attenzjoni personali u jgħinuk tagħżel l-aħjar għalik. Tatara Bathrooms miftuħin il-ġurnata kollha mit-tnejn sal-ġimgħa, is-sibt fil-ħodu biss. Tatara Bathrooms, servizz u kwalità. Tatara Bathrooms, ir-Rabat. The newly refurbished Step In Plus, situated in Blue Grotto at Zuri, offers an abundant choice of wines and good quality food, including pizza, pasta, grills, fresh fish and seafood. Step In Plus now opens all day, from Tuesday to Sunday from 10 a.m. till 10 p.m. Recently, Step In Plus have introduced the penthouse, which is a VIP area used for private functions, parties and other special occasions. Step In Plus, your number one choice for splendid views and delicious food. Intervista, one to one. Ma chairperson tal-Alternattiva Demokratika Karmel Kakopardo. Il-ġimgħa 12 ta' April fis-6 ta' flaxxija f'xandira diretta matul il-programm attwali fis-6 ta' flaxxija fuq l-istazzjon F-Living. It-telespettaturi se jkollhom l-opportunità jikkomunikaw magħna live waqt il-programm billi ċemplu fuq 27 500 500 jew 27 600 600. Lura fil-programm attwali, grazzi wkoll li għajtu magħna. Norman, fuq il-punt li qajjem telespettatur minnhom li ċempel rigward Hitler. Oh. Ħafna nies ħarsu lejk blenti kera li inti taqbel mal-politika ta' Hitler. Għaliex taqbel mal-politika ta' Hitler tan-Nazi? Għaliex Hitler beda bniedem fqir, vagabond, ġo daw fej il-fqar imorru u jorqdu għall-lejl u jkallawhom il-barra, he was like that. Ara l-kotba kollha ta' erba libraries ġo Vienna, għax he was a fast reader, intelligentissimu, u meta ħal poter fin 1929, I think, sab il-Ġermanja b'6 miljun qiegħda 6 million. Ħabba the First World War u ħabba Depression and so on. Min 6 miljoni in 2 years niżel full employment. Mela dak huwa Hitler. Kif qal ukoll is-sinjur li ovvja jaqra,
Mussolini ħalla l-isbaħ monumenti, monumenti mhux jiġifieri monumenta, it-train station ta' Milan, l-isbaħ train station fid-dinja, granit kollu, enormi, mhux Mussolini, Leur, Leur, fejn jisiru l-films u l-imbarat, mhux Mussolini. Ja. Il-paludi tal-Italja, dak id-diżiż tal-malarja, erida, Italjani kienu b'mod feudali. Il-Knisja, kull villaġġ fl-Italja, l-unika bniedem li kien jaf jaqra kien il-kappillan, il-pjakul ħadd il-letterat, Mussolini, ara x'għamel, l-edukazzjoni. Għaliex għax kellu nistajbin, kellu l-Rocco, Rocco u Gentile, wieħed Rocco għamel il-liġi kriminali. U Gentile il-liġi edukattiva, żewġ ġenji. Il-kodiċe Rocco kriminali, sa jkolli ngħidha bit-Taljan, please, ħankun preċiż. Il-kodiċe Rocco prevedeva l-aborto in caso di stupro. Mela fin 1924 eja, l-Italja kella l-abort. L-Italja kattoliċissima bil-Vatikan ġo nofsa kella l-abort fin 1929. U meta għamel il-konkordat Mussolini mal-Papa, kien jaf il-Papa li hemm l-abort l-Italja, ma xorta għamel il-konkordat, xorta kienu jirrispettaw il-xulxin, żewġ papiet paċelli u taqablu piju u Mussolini, hemm mitri volumenużi. Illi juru di mutual respect, alla volja kien hemm l-abort in caso di stupro, ara daqsxejn, din l-Italja ta. Ara kemm ħadd ma tkellem lan-nazzjonalisti hawn ma tista' tkun iktar Taljan minn nazzjonalisti Maltin, Mizzi u da qatt ma qalu xejn fuq l-abort l-Italja, issa. Għax għaw normal l-ogħel, kullħat għaddeħu l-abort, mux għaw xieġifieri. Tifla 14 sena jirrejpja Niġerjan, Kamerun u forsi anki Serb. Id-deċiżjoni jekk taborti x'jolle joħodha l-kappillan, jew l-parlament, jew l-president, sija passati presidenti u dali tela. Illi tela qatt għall-mannara, jien ma skużi, ċe aborto e ċe aborto. Attifel, ċiġifieri dil-prepotenza, tiddeċidi il-mara jekk taborti għaxjole, in caso di stupro, deformazzjonijiet kifat, u in caso fej kun hemm xelta jew l-mara tgħix jew l-baby. Ċiġifieri l-istat jgħid il-baby jrid jgħix. Tajt il-mara. Mhux ovvja. We are libertarians, ara kemm għatli estrem, għatli l-eminestrem. We're not at all, we are libertarians aħna, with an open mind. Situazzjonijiet estremi, ridu soluzzjonijiet. Jekk int għandek il-gangrina f'saqajk, jaqtaħilek, it-sokkor nagħmlu mod. Allura it-tabib estrem, għax qatalek saqajk, imma sa jsalvalek ħajtek. Norman, xi messaġġi, Giuseppe Pisani, għattajt li l-ilek saħtiħi number one, Gemma Bonnici. Għajdilla li jek trit inti għad number one tija, jukon. Gemma Bonnici, tideru kolli taqbel miak, fejt, mil-komment tideru li taqbel miak, Manuel Xwireb għallek xtaħseb fuq Tommy Robinson u Jordan Peterson, u xaħtiħor li xtiq jib anonimu għallek xtaħseb dwar il-beħ tal-passaporti. Tissan. Għaliex ma naqbilx ma l-Prim Ministru kif qed imexxi. Dan qed tissejx, li tela bil-blajta tal-pushback, mbagħad that was a mistake, ara daqsxejn il-Prim Ministru jgħidlek hekk. U dan bijaw il-passaporti x'jiġifieri Ċiniżi sir Malti. Hekk. Meta l-istorja li għandna ġnitna tul eluf ta' snin biex insiru dak li aħna. Umbat il-Prim Ministru kull ma jonsu jarma tilar fuq il-monti u jibda jbeħ il-passaport. No, no way. Fuq il-messaċ li batlek Manuel Xwireb, xtaħseb dwar Tommy Robinson u Jordan Peterson.
Daw Tommy Robinson red millet nifem. Okay. Red herrings, those are manipulati mill-ladu moħbi. Dejjem hekk jagħmel ladu moħbi jitfalek nies li inti minn għalik kif kienu l-IDL l-English Defense League. Were run by the Soros Group and so on. Jiġifieri anki Robinson taraħ bil-bandiera tal-Israel u l-Israel First u will have Israel. These people are the Judas Goat. Meta ikollok il-goat joħodhom għall-qatla u joħodhom u jarġa' jaqbad ieħel u jarġa' joħroġ u jmur għall-lott lieħor biex jarġa' ġibhom għall-qatla. They are Judas Goat, x'naħseb fuq Robinson. Issa Nur, mill-ewwel inti bdejt issemmi l-immigrazzjoni illegali. Però fil-verità, anke jekk tħares li l-istatistika, si. L-immigrazzjoni illegali f'dawn l-aħħar snin naqset. U l-aktar il-deħlin huma nies Ewropej. Ġifieri jekk tara l-istatistika għandek ħafna Ingliżi, ħafna Taljani, ħafna Bulgari, per eżempju, Serbi. Pronti sekk xorta. Which is beneficial. Pronti xorta tiffoka fuq l-immigranti illegali, forse minħabba il-karnaġġjon, u fuq l-Arab. No, no, dikka fem diġa diskutejnija l-Arab musulmani. Din l-issju, għaliex tibqa' tiffoka fuq għala id-dajjes qed jonqsu issa? Ma dawk li qegħdin għaw eluf. Għaliex dik il-kukkanja tal-Prim Ministru tagħna Marenzi dak il-ftehim illi l-Italja tiġborhom kollha ittihom biċċa karta permesso di soġġorno u jiġu bil-birtu feri u bl-ajruplan Ryanair. Dawk qegħdin għaw. Qed tifhem. U spiċċa Renzi issa has to face the music. Imma dawk l-eluf ma daħlux bid-dajjes inti qed tgħidli waffqu d-dajja, of course. Għax daħlu bil-Ryanair u bil-Virtu Ferries. B'dak il-ftehim sotto banko tal-Prim Ministru Renzi. Dak u wara l-Italja mlija Renzi kif Sweden intliet ukoll. Min imlija Sweden? Ara d-dizastru ta' Sweden, whole cities, asa pulizija ma jitħlu no, palme, mux soċjalista skwalli dun kienu kol. Issa, Norman, f'Malta kif taf inti hemm il-maġġor parti tal-popolazzjoni hija Kristjana. Però inti diskrivi l-Malti bħala religjus u mhux spiritwali. Of course. Għaliex? Il-Malti tiegħek Gandlier, xemgħu Gandlier? U vara tal-karta pesta, u jimxi waraja. That's all, mux sem jasal il-Malta, mela il-Malti jafx l-spiritualita xini. Il-Malti tantu bereft minajr spiritualita ta' xej, illi jara xa minna l-environment. Xipurtaħ? Law li jett naqalaw il-flus. Biex nikota l-Bajbel, għax id-demonju u x-xitan jikota l-Bajbel. Xie servi li tiħu dak il-flus kolla u battit le fruħek. U għek għet jġri naħna. Għalf t-ċeċa għetnit il-fu ruħna l-environment rridniħ. U ma jħoss għalih l-environment il-Malti. Għax mu spirituali. Għalix Kristjan. After all. Karta pesti u gandlieri. Il-marelli. Norman, u rużarji. Semmejt issue naħseb palissa kontemporani ħafna. L-ambjent. Ekku. L-svilup. Blarazan għandek 33% minn Malta mibnija. Ekku. Pro l-ambjent. Kemm huwa ta' priorità għalikom bħala Imperium Ewropa? Top priority. Top priority għax in-natura jien trid tkun viċin tan-natura. Jien immur agriturizmu. L-Italja. Is-Siċilja salvawa minn dik iċ-ċementazzjoni għaw. Bl-agriturizmu, olive trees, tad aħna kollox bnin aħna għanna, stajna l-environment, ħsibna liħ. U min kisru l-environment Malta? Min? Borċ Olivier, 1967, il-boom, il-famuża boom. Għadni niftakar l-ewwel villa il-wardija jutting out. Għattara daqxej dik. Mbagħad il-Madlena. Mbagħad telgħu is-soċjalisti. U naturalment, what you can do, we can do better. U komplew u issa galor għax konna ngħidu l-Orisant u mhux l-Orisant. L-Orisant abbati fejn dawn li għandna llum.
abbati kien, abbatin. Allura, Ant Norman, x'ti proponi biex jonqos l-iżvilupp bla rażan? Ġifieri, x'ax faċli ovvjament ikkritika tgħid hemm problema, però x'inhi s-soluzzjoni? M'hemm soluzzjoni. Għaliex m'hemmx? Għax għandna parlament kollha tan-nuna. Biex int issolvi dil problema irridu aħna nkunu Brussell ewwel. Min Brussell issalva l-problema. Brussell mhux da', eh? Nova Europa. U dak li hemm bżonn isir, isir. Konna arkoloġis fejn in-nies ikunu round Mosta u daw u narġgħu ikonna Malta as much as possible dik l-art sabiħa mun ġojjello li kienet. Imma minna u Malta, kif jista' jkun minn parlament bħal dak? Hemm tliet kwarti minnhom qasqat raw ktieb x'il-Marelli. Jaġiri. Il-boat houses. Dawk li huma mibnija illegalment. X'inhi l-pożizzjoni tiegħek dwarhom? Fakul. Narġa' ngħid, issa ma tista' tagħmel xejn. Għax il-politiċi jiddependu mill-voti tagħhom l-armier. Il-ġnejna, il-ġnejna, under ektar is lej il-bahar, under right side, darba kien hemm kamra, issa ħalla villaġġ. This is it. Il-Malti, he doesn't feel for the environment. Għaliex, nisax kattoliku, jasu, kifat lek. Met inti kattoliku, daqsek tajt minn natura, inti ċen. Ma naqbilx miha. Jien kattoliku, tajt minn natura, ġifi. M'intix kattoliku int. Kristjan, Kristjan. Laqas. Prattikanti. Toħuġ għalik. Le, ma. Ipokrita Kristjan. Ipokrita Kristjan. Ipokrita Kristjan. Kif huma l-Maltin kollha. Imma mhux ipokriti kollha l-Maltin. Għalli qed tiġġeneralizzaw hekk imma insomma. Norman, għandek żewġ minuti, messaġġ konklusiv lit-telespettaturi. Look, il-Maltin tilfu għal darba darbtejn iċ-ċans illi nsalvaw lill-Malta. Dan hu l-aħħar ċans in estremis biex il-Maltin jisalvaw lilhom innifisom u nsalvaw l-Ewropa u ċ-ċiviltà Ewropea li qed tmut. L-Ewropa qed tinbidel mur Londra u tara x-diżastru Leeds u l-Fehem. Aħna sansalvawha iva Malta. Aħna we are going to change this Europe. Din l-Ewropa ta' Kajin li kien jitkellem minn fuqha. U ħadd ma kien jifmu. Imma llum kulħadd jaf minn hu il-Kajin. Dak it-tribu wara l-kwinti jaħdem lejlu nar biex jeqridna. Aħna san salva iva, nomen u l-ktib tiegħi li ħireġ issa an aristocratic manifesto for Imperium Europa jagħti a panoramic view a 360 gradi tal-viżjoni tagħna. Ben raba ktieb u x'hekk Norman? It-tielet għandiku. Hold on, l-aħħar waħda. Konkludi? Kulħadd biex ikun jaf nomen l-ewwel u x'qed noffru aħna why we are so different from all the rest. MEP2019.com MEP2019.com u għandek kollox. Norman, grazzi ħafna li kont magħna llum. Thank you for inviting me. Grazzi tal-ħin tiegħek u forsi konna ċans ukoll niltaqgħu fil-futur. Awguri wkoll bil-kampanja. I hope so. Grazzi Norman. You've been very, very fair. Thank you. Mela, għaniqfu għall-aħħar break ta' pariri kummerċjali u mbagħad inkomplu bil-programm. Qgħu magħna. Mnej! Hello, Silver Tea. Silver Tea, proġett pilota li joffri servizz ta' trasport b'xejn lill-anzjani fil-lokalitajiet ta' Żurrieq, Gżira u Mosta. Għal aktar informazzjoni biex tibbukja, ċempel fuq 2169-5544. Thank you.
Muscat Hair Dressing. Gianni Casual Line ta' City Gate Valletta. Bistil ta' kollezzjoni puliti, smart casual, huwa ċanni sa' għall-irġiel minn djar ta' moda taljana. Issa wkoll kollezzjoni vasta ta' żraben u basktijiet moderni. Għal-lealtà lejn il-klijenti u pariri ġenwini, morru għand Gianni Casual Line ta' City Gate Valletta. Għal-kull tip ta' vanity units fuq stil klassiku jew modern, żuru l-MRCD li hija Ormi jew Clean. Vanity units kompluti bil-mirja li ssebħu l-kamra tal-banju tagħkom. Ċemplu fuq in-numri li qed tidru bħalissa jew żuru l-paġna ta' Facebook MRCD. Winter Company Limited b'aktar minn 45 sena ta' esperjenza. Jimmanifatturaw saqijiet ta' l-ogħla kwalità il-fuq minn seba' tipi ta' saqijiet differenti. Dawk li huma konvenzjonali, dawk magħrufa li huma tal-molol, oħrajn li l-molol ikunu magħluqa f'pocket, kif ukoll dawk hekk magħrufa mal-poplu Malti u għawġi tal-memory foam. Is-saqijiet jistgħu jsiru kull qies skont il-ħtiġijiet illi għandek bżonn. Winzer jimmanifatturaw ukoll imħadet kif ukoll saħansitra sodot illi huma ta' kull qis u ta' kull għamla. Issibu sodot illi tista' faċilment tistorja fihom bħalma huma daw. Illum il-ġurnata għaw kemm trid minn fejn tagħmel l-għażla tiegħek. Imma bejn it-tajjeb u l-perfett kulma hemm linja waħda. Għalhekk jien għażilt Winzer Company Limited għaliex huma perfetti. Wasalt biex tbiddel il-madum, mela morru għand MRCD ħar Ormi, lija jew clean. Bħalissa għandhom offerti ta' madum gress 120x60 polished. Ċemplu fuq in-numru li tidru bħalissa jew inkella żuruna showrooms, li clean, Ormi jew lija. MRCD, l-aqwa prezzijiet, kwalità u servizz. Ravjul ġenwin u bnin ta' Salvu Marie. Mamula mħejja b'ingredienti naturali. L-aġina hija mamula tradizzjonalment bħalma kienu jagħmlu n-nanna nittana u mimlija biġbejnit tan-naġġ. Biġbejnit mamulin mill-ħalib frisk tan-naġġ u mrobbija fozza kbira fir-razzetta Salvu Marie b'aktar minn 200 naġa li jipproduċu 200 litru ta' ħalib kuljum. Ir-ravjul ta' Salvu Marie jinsabu fil-ħwienet u supermarket ewlenin f'boros ta' 3 tużani. Ravjul ta' ġbejnit tan-naġġ, mamula passjoni mir-razzett għal fuq il-mejda tad-dar tal-familji Maltin u Għawġin. Lura fil-programm attwali, grazzi wkoll li bqajtu magħna, grazzi id-direttur Kurt wkoll li qed jassistina fil-programm tal-lum, grazzi wkoll il-camera persons David kif ukoll Roberto tax-xogħol siwi li qed jagħmlu. Nfakkrukom ukoll titlu fil-paġna tagħna tal-Facebook Attwali, Twitter Attwali on F-Living u anke titlu fis-sit fliving.tv u l-paġna uffiċjali wkoll tal-istazzjon F Space Living fuq Facebook. Inaqgħod magħna sa Lawrence Healy, insellimlek Lawrence. Assalamu alaykum kol. Lorenz, għatkellimna dwar il-mejda tal-Apostli f'Bormla. Il-mejda tal-Apostli hija rinomata diġà ġifieri, imma tajjeb wieħed iżommu dimajnieh illi aħna l-melħ, l-arti tal-meħ, indiet propju minn ġewwa Domus Pius sa Bormla. Għal daw l-aħħar 50 sena. Fil-fatt bħalissa qed naraw xogħol bir-ross, għax aħna naħdmu xogħol bir-ross u xogħol bil-melħ. Il-melħ ilu l-imbeda minn 1968. Minn dikin għallaw, maħarres nix l-għura, ġifiri, qabel konna nejdu ħamurru namlu platti bil-melħ, il-lum impitruħ il-melħ edin. U minn l-istampi li edin naraw, u jħet jgħat indikazzjoni meta se jiġi għara l-mejda tal-Apostli ġewwa Bormla fid-Domus Pius IX, x'se jsib. Qudiemna palissa qed naraw platti illi dawk huma kif imbdiet il-mejda tal-Apostli fin-1954. Għax tajjeb wieħed jgħid jiġifieri illi aħna konna t-tieni mejda li saret f'Malta wara ta' San Domingo tal-Belt
Però l-ewwel waħda artistika. U qed nara dak ir-ritratt quddiem biex ngħid xi ħaġa fuqu. Dak sa issa għadu uniku għaw Malta, dak xogħol bil-melħ. Xogħol ta' melħ abjad kollu, la fih gris, la fih abjad, la fih iswed u ma fih l-ebda sfumar. L-isfumar tiegħu dak joħroġ. Għaliex iktar ma tolli l-melħ, id-dawl minn taħt l-intuħ ma jippenetrax kullimkien l-istess. Fil-fatt, in-nies qed isibuh il-melħ mixewl. Il-melħ, il-platta, il-melħ jixew, mixew, xandkom ġdijt dis-sena. U fil-fatt dis-sena, dak tas-sena l-oħra, dis-sena għanna jieħor ġdijt id-duluri. Dak il-platt li qed nara quddiemna, pereżempju, ra, dak huwa replika. Li sar l-ewwel darba il-melħ, 51 sen ilu, inħadem minn min ħadmu dak iż-żmien, fis-sens jiġifieri kif ħarġet l-arti dak iż-żmien, u jekk tara d-differenza tara ħissa u tara l-arti tal-lum, dak xogħol ibbuzzat u isu ktar raff, u llum il-ġurnata qed tara pittura bil-melħ. Għalhekk aħna nidula. Issa dik aqqas hija bil-melħ, dak ross, dak ross maħdum. Hakken fih xogħol. Ross maħdum, mpoġġi bil-pinsetta waħda waħda, dak ta' dali, dak xogħol ibbuzzat ukoll. Dak xogħol ibbuzzat, għax fil-mejda ssib varjazzjoni, l-artisti ġifieri ma jaħdmux kollha l-istess. Minn baqa' jaħdem tradizzjonalment u hemm minn baqa' jaħdem bil-ġdid. Bħala dan ix-xogħol ġifieri jsir minn nies ta' kull età nassumi, Lawrence. Iva, pereżempju, li żar wieħed li għandna għandu 9 snin, sal 10 snin issa fil-fatt. U l-ikbar wieħed li għandna hemm jien bħala anzjan tad-domus u hemm moħħti ikbar minni wkoll, ġifieri mill-kbir sa żgħir. Però wieħed irrid jgħid ukoll u jgħid grazzi lill-volontiera kollha. Il-mejda ma tinvolvix platti biss, il-mejda tinvolvi ħafna xogħol. Jiġifieri jsir ħafna xogħol l-aqas idher li jekk ma jsirx ma tasax għall-konklużjoni li jkollok dik il-mejda. Ekku, issa semmejt id-domus. Din id-domus jiġifieri hija aqda reliġjuża? Id-domus hija aqda semi reliġjuża. Ila mwaqfa 92 sena. 92 sena. Fin 1926, qatt ma lqet il-bibien s-sal l-inqas. Kienet inħolqot biex tiġbor xi żgħażagħ minn ġewwa Bormla peress li dak iż-żmien 92 sen ilu kien hemm se jinħoloq isu ċentru għal komunista biex ngħidu hekk u borvolist kien hemm ġifieri u l-kleru ta' dak iż-żmien xtaq illi joħloq xi ħaġa biex irribatti u nħoloq id-domus. U id-domus huwa semi reliġjuż imma soċievoli, ġifieri kien isir it-teatrin illum m'għadux isir, kien isir it-tagħlim. U s-sektar qegħdin nikkonċentraw fuq l-arti, narmu l-arti, narmu l-melħ ġifieri minn talabna biex ngħinu ħennieħ. Aħna kburin ġifieri li bdejna aħna imma kburin iktar li ħadd ieħor qed jiffollowjana fis-sens qed jinfetħu mwejjet oħra u kull min qed jitlobna lajnuna. Qed intuwilu, ġifieri aħna m'għandniex xi ħaġa dik tagħna biss. Proset ħafna. Lawrence lilek u daw kollha involuti ħafna minnhom Bormliżi. Il-maġġor part. Bormla bħas-soltu minn tal-ewwel fejn jidħol talent lokali. Proset. U anke tajjeb ngħidu lkom proset ukoll tar-regatta tal-jum il-ħelsien għax irbaħtu hawn hekk. Il-baħnien. Insellmu l-Bormliżi. Lawrence, forsi biex nagħlqu il-ħinijiet meta tkun miftuħa l-mejd tal-apostli. Tinfetaħ il-ħamis mill-President ta' Malta. Ħames filgħaxija. Ħames filgħaxija. U għall-pubbliku mbagħad mill-ġimgħa mill-ħamsa l-hemm. Il-ġimgħa 19 ta' April. Il-ġimgħa 19 ta' April. Mill-ġimgħa 12 ta' April. 12 ta' April. Għax nhar il-ġimgħa tiftaħ ġifieri bħala dat minn tiegħi. U tibqa' sejra salejt. Okej. Tajjeb. U hemm xi page fuq Facebook jew m'hemmx eċemplu fejn jistaqsu xi domandi forsi? Fuq il-Facebook hemm il-paġna tad-domus. Tad-domus Pio de Sabormla. Tajjeb. Okej. Proset, Lawrence. Nirringrazzjak. Grazzi lil Lawrence Healy li kien hawnhekk qed jirrappreżenta wkoll l-għaqda semi-reliġjuża tad-domus. Grazzi wkoll lilkom telespettaturi li kontu magħna l darb'oħra fil-programm tal-lum. Infakrukom il-ġimgħa d-dieħla se jkollna magħna il-Chairman ta' l-Alternattiva Demokratika għall-intervista one-to-one il-Perit Carmel Cacopardo. Għandna l program tal-lum bil-kantanta Maria Spiteri li għandha wkoll disk oħra għalina. Ciao ciao, happy weekend u tislijiet. Thank you.
Għali, ġimiġub l-kom, grazzi għal Pixel Art.